Rrid nagħmel nursery, mhux tal-futbol, imma ta' kollox. 14 sena, 15 sena biex 5 snin oħra jkun first time voter. Iddaħlu hemmhekk b'xi ħaġa, b'xi skuża ta' ħbieb jew ta' games jew ta' PlayStations jew ta' xi ħaġa li jkun li jkun. U ittieħ membership b'xejn sakemm ikollu 18 sena sakemm jista' jivvota. Din hija waħda mill-proposti li d-Deputat Nazzjonalista Robert Arrigo se jkun qed jippjana biex jonsob liż-żgħażagħ lejn il-Partit Nazzjonalista f'każ li jiġi elett fil-kariga ta' viċi kap tal-partit. F'attività politika brabta mal-elezzjoni li se ssir għada s-Sibt, Arrigo qal li l-Partit Nazzjonalista jrid iddaħħal fl-istamperija lil dawk li se jivvotaw għall-ewwel darba billi jagħtihom membership xejn sakemm jaslu biex jivvotaw. Fost oħrajn qal li dawn se jkunu jistgħu jipprattikaw il-yoga u l-line dancing fid-dar ċentrali. Anything, anke yoga, għandi wieħed isaqsini post tal-yoga, no problem, line dancing, no problem. Basta ġib lin-nies Arrigo li jinsab fit-tellieqa mad-deputat Tony Bezzina qal li fl-aħħar elezzjoni ma kienx cool li żgħażagħ jivvotaw għall-Partit Nazzjonalista. Skont Arrigo, iż-żgħażagħ għażlu lill-Partit Laburista għax organizza diskos tajbin. Fl-istess attività, Arrigo wera ttama li fl-elezzjoni ġenerali li jmiss jirbaħ il-gvern mank b'banketta bħalma kien għamel fl-2008 basta fi kliemu jidħol fil-gvern. Jekk inti tidħol 5% fil-voti tal-Labour tas-South, takkwista nagħmlu eżempju 100 votes. Jekk tidħol 5% fil-voti tal-Labour f'Taslima, tigwadanja 5. Mela, l-efforts tagħna jridu jkunu fejn nistgħu tabbunaw 100 għax jiena rrid inġib voti żied minnek biex nirbaħlek il-gvern. Banketta bħalma konna fl-2008, ma tħanna. U għażiet jgħid li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jibqa' jagħti il-membership card lit-tesserati għal omorhom għax mill-plastik qed jitlef il-flus. Għalli jekk jitlgħu, it-tesserati li diġà ħallsu sħubija għal omorhom se jkollhom jibdew iħallsu wkoll 10 euro fis-sena għax dak huwa the bad side of him.